25 ta' Marzu, it-tħabbira tal-Mulej. 9 xhur millum ikun il-miliet. F'dan il-jum il-Knisja tfakkarna meta l-Mulej Alla permezz tal-Arkanġlu Gabriel stieden lil Madonna biex issir il-Messija u hi aċċettat. F'dak il-mument bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tnissel fiha Ġesu. Għalhekk nistgħu ngħidu li llum qed niċċelebraw żewġ festi, it-tħabbira tal-maternità tal-Madonna u l-inkarnazzjoni tal-Iben ta' Alla. Din il-ġrajja insibuha rrakkuntata tajjeb ferm fil-Vanġelu. Fis-sitt ċar Alla bagħat l-Anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret għand xebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David u x-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: ifraħ mimlija bil-grazzja, il-Mulej miegħek. Hi tħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'seta' qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: tibżax Marija għax inti sibt grazzja quddiem Alla. Ara, inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ bin il-għoli. Il-Mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: kif ikun dan la darba jiena verġni? Wieġeb l-Anġlu qalilha: l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għol li tixħet id-dawl tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwilet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħitha hija wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għaliha kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: ara, jiena l-qaddejja tal-Mulej, ħajsir minni skont kemmtek. U l-Anġlu telaq minn qudiema. Dan ir-rakkont insibuh f'Luqa kapitlu 1 versi minn 26 sa 38. Ir-rakkont kif jagħtihulna l-Evanġelista kien suġġett ta' ħafna studju mit-teoloġi, mhux biss għar-rigward ta' Kristu, imma wkoll għar-rigward ta' Marija li Alla għażilha biex tkun ibnu magħmul bniedem. Il-festa ta' tħabbira tal-Mulej bdiet issir f'Kostantinopli għal ħabta tas-sena 430 u sas-seklu 8 saret universali wkoll fil-Punent. Fir-riforma tal-liturġija li seħħet wara il-Konċilju Vatikan it-tieni, il-festa li qabel kienet festa Marjana u konna nsejħula it-tħabbira tal-Anġlu lil Marija jew ukoll bħala il-Nunzjata, ġiet imsejħa it-tħabbira tal-Mulej u għalhekk hija festa ta' Kristu. F'Malta il-parroċċi ta' Ħattarxien u dik ta' Ħalbalzan huma ddedikati lill-Nunzjata kif ukoll il-Knisja tad-Dominikani fil-Birgu. Tajjeb infakru li l-Madonna għażlet din il-festa għażiża biex f'Lourdes taraf lil Santa Bernardina Soubirous min kienet difatti kien bħallum 25 ta' Marzu tas-sena 1858 meta l-Madonna għal mistoqsina ta' Bernardina min kienet u li kienet għamlitilha diversi drabi qabel għalqet idejha palma ma' palma u qaltilha: jiena l-Immakulata Kunċizzjoni. Id-domma dwar it-tnissir bla teba ta' Marija kienet ġiet promulgata solennament mill-Papa Piju IX ftit aktar minn 3 snin qabel.
Fl-omelija tiegħu tal-25 ta' Marzu tas-sena 2017, il-Papa Franġisku jgħid dan li ġej. Alla nnifsu u dak li jieħu l-inizjattiva u jażel li jidħol kif għamel ma' Marija fid-djar tagħna, fit-taqbidiet tagħna ta' kuljum mimlija ansjetajiet u xewqat. U huwa propju fil-bliet tagħna, fl-iskejjel, f'universitajiet tagħna, fil-pjazzet u fl-isptarijiet tagħna li sseħħ l-isbaħ tħabbira li nistgħu nisimgħu. Ifraħ, il-mulej miegħek, ferħ li jnissel il-ħajja, li jnissel it-tama, li jitlaħħam fil-mod kif inħarsu lejn il-futur, fl-imġiba li bija nħarsu lejn xulxin, ferħ li jsir solidarjetà, ospitalità, ħniena lejn kulħadd. Bħal Marija aħna wkoll nistgħu nitħawdu kif iseħħ dan fi żminijiet hekk mimlija bl-ispekulazzjoni. Nispekulaw fuq il-ħajja, fuq ix-xogħol, fuq il-familja. Nispekulaw fuq il-foqra u fuq l-immigranti. Nispekulaw fuq iż-żgħażagħ u fuq il-futur tagħhom. Kollox donnu jirduċi ruħu għal ċifri waqt li mill-bqija l-ħajja ta' kuljum ta' tant familji tispiċċa titċappas mal-prekarjetà u n-nuqqas ta' sikurtà. Waqt li d-batija tħabbat fuq ħafna bibien, waqt li f'tan żgħażagħ jiżdied in-nuqqas ta' sodisfazzjoni minħabba nuqqas ta' opportunitajiet veri, l-ispekulazzjoni toktor kullimkien. Ċertament ir-ritmu frenetiku li spiċċajna fih donnu qed jisir inna t-tama u l-ferħ. Il-pressjoni u n-nuqqas ta' saħħa quddiem tant sitwazzjonijiet donnom iridu inixfulna ruħna u jġibuna insensibbli quddiem l-att ta' sfidi. U paradossalment meta kollox irid jaġġel jibni fit-teorija soċjetà aħjar, fl-aħħar ma nibqgħu nsibu ħin għal xejn u għal ħadd. Nitilfu l-ħin għal familja, il-ħin għal komunità, nitilfu l-ħin għal ħbiberija, għas-solidarjetà u għal memorja. Namlu sew jekk nistaqsu lilna nfusna. Kif nistgħu ngħixu l-ferħ tal-Vanġelu llum fl-ibliet tagħna? Hija possibbli t-tama nisranija f'din is-sitwazzjoni hawn u issa? Dawn iż-żewġ mistoqsijiet imissu l-identità tagħna, il-ħajja tal-familji tagħna, tal-irħula u l-ibliet tagħna, imissu l-ħajja ta' wliedna, taż-żgħażagħ tagħna u jitolbu minna mod ġdid ta' kif inqedu ruħna fl-istorja. Jekk il-ferħ u t-tama nisranija għadhom possibbli quddiem tant sitwazzjonijiet ta' dbatija, ma nistgħux ma rridux nibqgħu biss bħal spettaturi li jħarsu lejn is-sema jistennew ix-xita tieqaf. Dak kollu li jseħħ madwarna jitlob minna li nħarsu lejn il-preżent bil-kuraġġ ta' min jaf li l-ferħ tas-salvazzjoni jissawwar fil-ħajja ta' kuljum tad-dar ta' żagħżugħa minn Nażaret. Quddiem Marija li titħawwat, quddiem it-taħwit li nħossu wkoll f'qalbna. Tlieta huma l-infietaħ li l-Anġlu qed joffrilna biex jenna naċċettaw il-missjoni li tiġi fdata lilna. L-ewwel, nevokaw il-memorja. L-ewwel ħaġa li l-Anġlu jevoka hija l-memorja. U hekk jiftaħ il-preżent ta' Marija għall-istorja kollha tas-salvazzjoni. Jevoka l-weda magħmula lil David bħala frott tal-patt ta' Ġakob. Marija hija bint il-patt, anki aħna llum imsejħin nagħmlu memorja. Inħarsu lejn l-modi tagħna biex ma ninsewx minn ġejjin. Biex ma ninsewx lil missirijietna, in-nanniet tagħna u dak kollu li għaddew minnu biex wasluna fejn aħna llum. Din l-art u n-nies tagħha daqu x'inhi d-dbatija taż-żewġ gwerer dinjija u daqshekk ieħor raw il-fama meritata tagħhom ta' xogħol u ċiviltà mniġsa minn ambizzjonijiet diżordinati. Il-memorja tenna ma nibqgħux il-sira ta' diskors li jiżraw it-tifrik u l-firdiet bħala l-unika mod kif jissewwa l-ġlied.
L-evokazzjoni tal-memorja hija l-aħjar antidotu li għandna f'idejna quddiem is-soluzzjonijiet maġiċi tal-firda u tal-aljenazzjoni. 2. L-appartenenza għal poplu ta' Alla. Grazzi għal memorja, Marija tista' tagħmel tagħha l-appartenenza għal poplu ta' Alla. Tfakkarna tajjeb li aħna membri tal-poplu ta' Alla. Milanzi iva, Ambrosjani ta' żgur, imma parti mill-poplu kbir ta' Alla, poplu msawwar minn 1000 wiċċ, storja u provenjenza, poplu multikulturali. Dan hu għana kbir li għandna u poplu msejjaħ jilqa' differenzi, jintegrom b'rispett u kreattività u jiċċelebra l-ġid li jiġi mill-oħrajn, u poplu li ma jibżax iħadden il-konfini, il-fruntieri, u poplu li ma jibżax jilqa' lil min għandu bżonn għax jaf li hemm hu preżenti il-mulej tiegħu. 3. Il-possibilità tal-impossibbli. Għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Luqa kap 1 vers 37. Hekk tintemm it-tweġiba tal-Anġlu lil Marija. Meta nemmnu li kollox jiddependi esklusivament minna, nibqgħu il-sira tal-ħiliet tagħna, tas-saħħa tagħna, tal-ixfqa limiti tagħna. Imma meta nħallu lil min jenna, lil min jagħtina parir, meta ninfetħu għal grazzja, donnu l-impossibbli jibda jsir realtà, danna fuq sewwa. Dawn l-artijiet matul l-istorja tagħhom nislu tant karizmi, tant missjonarji, tant għana għal ħajja tal-Knisja, tant uċuħ li qelbu il-pessimizmu sterili u li jifret biex infetħu għall-inizjattiva ta' Alla u saru sinjal ta' kemm tista' tkun għammiela art li ma tingħalaqx fl-idejat tagħha, fil-limiti tagħha u fil-ħiliet tagħha, imma tinfetaħ għall-oħrajn. Bħalma għamel qabel, Alla jibqa' jfittex allejati, jibqa' jfittex irġiel u nisa li għandhom il-ħila jemnu, il-ħila li jagħmlu memorja, li jħossuhom parti mill-poplu tiegħu biex jikkoperaw mal-kreattività tal-ispirtu. Alla jissokta jimxi fl-ibliet u t-toroq tagħna, imur f'kull post ifittex qlub li lesti jarfu l-istedina tiegħu u jlaħmuh fl-hawn u l-issa. Nistgħu niġbru x'qal San Ambroġ fil-kummentarju tiegħu għal din is-silta u ngħidu Alla għadu jfittex qlub bħal dik ta' Marija li lesti jemnu imqar f'kundizzjonijiet għal kollox straordinarji. Ħajkabbar fina l-mulej din il-fidi u din it-tama. Talba. L-Anġlu tal-Alla ħabbar lil Marija u hija saretom mill-Ispirtu Santu. Hawnhi l-qaddejja tal-mulej, ikun minni skont kemtek. U l-iben tal-Alla sar bniedem u għammar fostna. Itlob għalina qaddisa Omm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Xerret mulej fi qlubna l-grazzja tiegħek biex aħna li bit-tħabbira tal-Anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem, bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu għas-sebħ tal-qawmien bi Kristu Sidna. Amen.